Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bix-xewqa tajba ta' Transport Malta, Mapfre Middle Sea, Esprit Yachting, Mediterranean Yacht Sales Limited, Rolex. L-edizzjoni ta' Rolex Middle Sea Race 2015 ġiet u marret. Sena ta' preparazzjoni kemm għal Royal Malta Yacht Club kif ukoll għal 111 dajsa u madwar 1100 membru tal-ekwipaġġi. Aħna wednilkom żewġ programmi fuq din it-tellieqa. 111 dajsa iltaqgħu fil-port is-Sibt filgħodu. L-ispettaturi mlew is-swar biex jaraw dawn id-dajjes fl-ewwel mumenti tat-tellieqa tagħhom. Issa storika li għandha distanza ta' 607 mili. Li nirrepetu mhuwiex l-iskop tagħna. Dak li nixtiequ nkopru f'dan is-servizz huwa dak kollu li forsi xi wħud minnkom ma jafuhx. Is-sorpriżi ma jonqsux. Eżattament 18-il siegħa qabel it-tellieqa dajsa minnhom Prospector, dajsa Amerikana ta' 60 pied, infurmawna li tilfu l-iskrun tal-magna. Iddikjaraw li ma kellhomx ieħor u saqsew għall-għajnuna tal-klabb. Il-klabb bħal organizzaturi bdew iċemplu lil kull min jafu u jdawru l-kelma biex xi ħadd forsi jiffronilhom skrun tad-daqs idonju. Iżda b'diżappunt ħadd ma kellu skrun hekk. Il-kaptan l-ewwel talabna jistax jipparteċipa mingħajru, iżda r-regolament huwa ċar. Minħabba miżuri ta' sigurtà, kull dajsa tkun mamra b'sistema ta' propulsjoni permezz ta' magna inboard. Id-deċiżjoni ħadniha malajr. U kien lesta liha, iżda l-ansjetà kienet qiegħda tiżdied bil-minuti. Ftit minuti wara, il-kaptan għamel rikjesta ġdida fejn qalilna li hu lest li saħansitra jixtri mutur outboard. Iżda aħna kellna nfakkruh li r-regola b'ċarezza tajt li l-magna trid bil-fors tkun pożizzjonata fid-dajsa u mhux fuq barra. Fl-aħħar, meta kien kważi qata' qalbu, xi ħadd li kien sema l-appell tagħna għalla l-iskrun ta' dajsa tiegħu li kien jaqbel ma' dak ta' Prospector u sellifulhom. Prospector bekk ġiet konformi mar-regola. 111 dajsa fil-port il-kbir, iżda ftit minuti qabel l-ewwel sinjal dajsa minnhom kellha tirtira u tidħol malajr il-birgu. Il-boma li l-arblu orizzontali li żomm il-qluħ ta' wara inqala minn postu u waqa' fuq ras membru tal-ekwipaġġ li spiċċa l-isptar ġrieħi sostanzjali. Inċident stramp, inċident u sfortuna kbira li bħalhom ma tantx jiġru. Fil-ħin tat-tluq ir-riħ ma kkopera xejn, b'nazzi sajfi lanqas żiffa. Fuq naħa ridna nibdew il-proċeduri tat-tluq. Fuq in-naħa l-oħra konna nafu li ma kienx hemm biżżejjed riħ biex id-dajs joħorġu mill-port, aħseb wara kemm setgħu jikkontrollaw lilhom infushom. Konna nafu li l-istazzjon televiżiv PBS kien se jkopri tluq live u li aħna għalkemm xtaqna nkunu puntwali kien se jkollna niddiżappuntaw lil xi ħud u nipposponu sakemm jidħol ir-riħ. U din kienet fil-fatt id-deċiżjoni, nipposponu u nistennew. Ħaġa li kull min itella huwa mdorri biha, iżda li diffiċli tfehma lil min ma jsegwix dan l-isport. Ftit minuti wara s-sitwazzjoni bdiet tinbidel għall-aħjar u kif daħlet iż-żiffa race officer ħataf l-okkażjoni u beda s-sekwenza. Hekk, wara 7 proċeduri u 7 starts, il-110 dajjes ħarġu mill-port u hekk bdew is-607 mil tagħhom.
It-teliqa din is-sena kienet partikolarment diffiċli. Il-kalma taf iġġib magħha mumenti twal ta' frustrazzjoni, iżda min jasal biex jikkonċentra il-bnazzi huwa s-sors fejn il-paċenzja kbira u l-kapaċità taf tagħmel progressivi. It-teliqa din is-sena kienet partikolarment diffiċli. Il-kalma taf iġġib magħha mumenti twal ta' frustrazzjoni, iżda min jasal biex jikkonċentra il-bnazzi huwa s-sors fejn bil-paċenzja kbira u l-kapaċità taf tagħmel progressivi. Wara l-ewwel lejl, id-dajjes għamlu ftit progress, speċjalment meta nikkomparaw l-andament ma' dak ta' snin preċedenti. Indunajna li ma' sebħ id-dajjes Maltin kienu kollha qrib xulxin. Kif eventwalment ħarġu mill-Istrett ta' Messina, forsi wieħed miż-żoni li tista' tkun ta' trappola minħabba l-kurrent qawwi, xorta waħda dawn id-dajjes Maltin baqgħu kollha flimkien, aqoċċa. Christophe Podesta minn fuq BOVL u siftu analizza dan il-fatt. U jaħseb li billi l-kondizzjonijiet kienu dawk li kienu, ħadd minnhom mas-sogra jieħu bordjatura li fiha jieħu ċans. F'kondizzjonijiet bħal dawn trid tqis kull pass. Jekk tħalli l-avversarju tiegħek għal ftit minuti taf tkun tajtu l-isbaħ ċans u tlift tiegħek. It-tielet u r-raba' jum. U bħal ġranet ta' qabel b'nazzi totali. Ir-riħ imbassar eventwalment daħal fuq il-korsa b'ritard ta' aktar minn 24 siegħa. Hekk kif ġrat, id-dajjes kienu ġa daru l-ponta ta' fuq ta' Sqallija. Id-dajjes tal-lum, grazzi għad-disin tagħhom u grazzi għall-iżvilupp kemm tal-qoxra fiha nnifisha u tal-qluħijiet huma kollha kapaċi jibburdjaw iktar minn 100 mil kull 24 siegħa. Dan il-ħin id-dajjes il-kbar kienu ħarbu. Phaeton Catamaran kienet diġà waslet Malta u bekk stabbilixxiet rekord ġdid fil-Malti Hull Division. Ftit sigħat wara daħlet Rambler segwita mid-dajjes kbar l-oħra, fosthom B2, dajsa ta' 52 pied li rebħet din l-edizzjoni tar-Rolex Middle Sea Race. Eventwalment ir-riħ bena u dan għal finijiet tar-riżultati kien ta' vantaġġ qawwi għal dawk id-dajjes li kienu għadhom barra. Il-flotta f'dan l-istadju kienet maqsuma f'erba', bl-ewwel grupp magħmul mid-dajjes li kienu diġà daħlu, it-tieni grupp li kien madwar Lampedusa, it-tielet grupp sostanzjali li kienu bej Pantelleria u Lampedusa u r-raba' grupp li kienu għadhom barra minn Palermo. Ir-riħ kompla jżid, mar-riħ ġie l-baħar. Bekk fl-aħħar bdejna nkejlu l-progress bil-mili kull siegħa u mhux bil-mili kull 24 siegħa. Id-dajjes Maltin daħlu kollha fl-istess lejn. Xi dajjes kienu għadhom Palermo, irtiraw u xorta waħda ġew Malta u burdjaw lejn il-port tagħhom. Tard fil-għaxija nhar il-ħamis, meta l-aħħar ftit dajjes kienu xi 40 mil il-bogħod minn Għawdex, membru tal-ekwipaġġ abbord dajsa minnhom weġġa' u sofra ġrieħi f'rasu u anki fl-ispina. Fil-waqt li kien qiegħed jirċievi l-għajnuna mill-membri l-oħra tal-ekwipaġġ buffura riħ li ma kinux qed jistennewha dawrilhom id-dajsa u ġarbu ħsara fil-qluħ. Ippruvaw iqabdu l-magna iżda bisfortuna di ma qabditx. Għajtu l-għajnuna b'forma ta' Mayday. Il-forzi armati ħarġu bil-helikopter iżda minħabba l-arblu u ċaqliq kaġunat mill-mewġ ta' 3 metri u fuqhom, il-helikopter ma setax tkun ta' għajnuna. Sadattant, dajsa li kienet qiegħda tella daret lura u marret tagħti l-għajnuna tagħha. Il-forzi armati ħarġu bil-patrol boat u ftit sigħat wara din waslet biex tagħti l-għajnuna. Wara satejn irnexxielhom jibdew jirmunkaw id-dajsa u ftit sigħat wara din waslet fil-port. Il-lejl fuq il-baħar ineħħilek kull sors ta' wens u kull kumdità. Jiġri xiġri matul il-lejl jidher ferm iktar ikraħ milli fil-fatt ikun.
Wara udjenza speċjali quddiem il-ġurija internazzjonali, id-dgħajsa li tat l-għajnuna ingħatat lura l-ħin li tilfet. Matul il-premjazzjoni ippreżentajnilhom premju speċjali li jitqassam biss meta u lil min ikun tal-għajnuna jew għamel xi ġest simili. Id-dgħajsa li ġiet mejjuna faħret immensament lill-Forzi Armati ta' Malta u għal dan aħna minn nozz insellmu l-armata u l-ekwipaġġ kollu li ħarġu fuq il-P61. L-ewwel regola fil-ktieb tar-regolamenti tagħna jitkellem propjament li rridu dejjem qabel kollox nagħtu l-għajnuna kull fejn u meta jkun hemm bżonn. U din ir-regola din id-darba ġiet irrispettata. Dan hu parti mill-karattru tal-isport tagħna, dan hu dak li jissejjaħ racing etiquette. Premjazzjoni f'waħda mill-isbaħ swali li jeżistu, sala tal-Mediterran. Rajna filmati esklusivi, ringrazzjajna lil kulħadd u premjajna lil dawk li kien jistħoqilhom. Ringrazzjajna lil Rolex u qabel ma laqna din l-edizzjoni, il-Commodore Godwin Zamit ħabbar id-data tas-sena d-dieħla. L-appuntament fil-Port il-Kbir huwa 22 ta' Ottubru 2016. Narawkom hemm u nirringrazzjawkom.
aħna pparteċipaw fil-Valletta Boat Show mill-ewwel edizzjoni tagħha fil-2006 l-Excelsior Hotel. Minn dakinhar parteċipajna f'kull edizzjoni, il-fira kienet kibret minn sena l-oħra. Infatti qegħdin f'post fejn konna 3 snin ilu u konna wasalna f'ċertu punt li kien hawn wisq dajjes biex dan il-venue jista' jseħħ iżjed. U konna ċaqlaqna u morna l-Boiler Wharf. Mhux il-bot minn hawn. U fl-istess ħin kien hawn proġett infrastrutturali fejn il-ġnien u d-Dock 1 kienet jiġi rehabilitat. Issa dan il-proġett huwa komplut u allura erġajna wasalnaw wara edizzjoni li ma seħħitx is-sena l-oħra. Edizzjoni kienet pjanata seħħ il-Yacht Club ta' Xbiex u għal raġunijiet ta' temp li verament kienet l-ar tempata li kien hemm is-sena l-oħra, koinċidenza il-weekend li kellha seħħ il-boat show u allura ma seħħitx. Sewa, allura mistoqsija li toħroġ awtomatikament. Kemm importanti għalik u għal nies oħra li jipparteċipaw f'dan it-tip ta' boat shows? Jiena nemmen li l-fiera tirrappreżenta l-industrija u mill-kwantità, mit-tip ta' dajjes li ntara tkun qed tara kif sejja l-ekonomija fis-settur tagħna marittimu. U hemm spettru sħiħ ta' ċeċ tal-baħar, nibdew minn dingi żgħar, minn outboards, minn 2.5 horsepower outboard, sa kif qed tara hekk hawn yachts ta' diversi miljuni. Il-yacht li qegħdin fuqha bħalissa huwa ġojjel propju li wasal Malta kważi sena ilu, mudell mill-Sport Collection tal-Azamut, mudell ta' 55 pit, mudell teknoloġiku immens, konstruzzjoni interament in carbon fiber, 3 magni u 3 magni biskop. 3 magni iżgħar minn 2 ikbar, spejjeż ta' manutenzjoni inqas alla volja li magna ikbar u konsum ferm inqas. Hawnhekk qed nitkellmu f'dajsa ta' 50 pit, dajsa oltre l-20 tunnellata u llum għandek ekonomija ta' konsum ta' kważi 180 litru cruising oli ta' 27-28 knots. Sewa, għattajna ftit tal-ħin mhux ħażin induru hawnhekk u waħda mill-affarijiet wieħed mill-kummenti ġenerali li ħadna bħala feedback mingħand in-nies li qed ibiegħu il-boats hawnhekk li jirrappreżentaw id-ditti huwa li s-suq Malti bħalissa huwa naqra kwiet bħala beħ ta' boats, però qed ikun hawn feedback tajjeb mill-barranin li jgħixu hawnhekk, kemm li jgħixu hawnhekk Malta u kemm li jiġu speċifikament għal din il-boat show. X'tikkummenta fuq dan? Il-suq ma taħoddux kopja u infatti minn sena l-oħra dejjem tkun ratio differenti. Huwa trend assolut li il-barranin li qed jiġu li jgħixu Malta qed jiżdiedu u allura ovvjament kemm mill-naħa ta' bejħ u kemm mill-naħa ta' charter. Xi ħaġa li qajmet li xejn kurżità fuq l-istent tiegħek qed nara kemm karozzi u kif ukoll alloġġi. Naf li inti m'intix f'dan it-tip ta' business, x'inhu jagħmlu hawn dawn? Aħna alla volja li qed nbigħu l-yachts qegħdin fis-settur tal-lussu. Huma prodotti li jillinkjaw ħafna bejn xulxin. Klienti li jixtru dal-valur ta' yachts għandhom diversi karozzi ta' ċertu portata, ta' ċertu lussu, l-arloġġi, ġojelli huma affarijiet li morru tajjeb ħafna flimkien. Il-kumpanija tagħna flimkien mal-grupp tal-Azmut Benetti għadha kif rebħu t-tender tal-Marina ta' Samezon li għadna kif ħadna l-permit tal-MEPA propju l-ġimgħa li għaddiet u allura issa qegħdin fil-fażi ta' finalizzazzjoni tal-proġett u naħseb li nistgħu naraw minn jannar lil hemm jibda jseħħ il-kostruzzjoni, allura fiż-żona nibdew naraw li fl-aħħar nibdew nindirizzaw il-problema ta' postijiet ta' birds Malta li l-aħħar 5 snin hija problema li verament naħseb żammet l-industrija lura u naħseb
naraw il-futur b'mod pożittiv. Nawguralek għal dan il-proġett il-ġdid u nispera li flimkien mal-programm Nozz ikonna iċ-ċans li nsegwu mill-qrib kif ħadd tiġi rikostruita din il-marina ġdida li naf jiena rajt id-diżinn tagħha għandha tkun marina vera sabiħa. L-aħħar mistoqsija li għandi għalik, dak naf li hawn ħafna nies li jkunu interessati li jixtru boats u ovvjament meta tixtri xi ħaġa inti bħal kull ħaġa oħra hemm il-kwistjoni tal-vet ta' 18%. Meta tiġi biex tixtri boat, kif taħdem eżattament di? Is-sistema tal-vet, kwalunkwe oġġett li jinxtara li fl-ikel u ċerti akkomodazzjoni, ir-rata Malta qiegħda ta' 18%. Però fil-każ ta' yachts ta' ċertu hemm inċentiv min-naħa tal-VAT Department ta' Malta fejn huwa inċentivat il-beħ ta' dajes. Hemm raġuni, hemm ċertu valuri konċernati, mhux ftit. Meta fuq in-naħa tagħna għax aħna nbijaw il-power yachts, qed nitkellmu minn 10 metri il fuq, nitkellmu 33 pit il fuq u hemm skala wieħed jagħmel perċezzjoni li ikbar ma tkun id-dajsa iżjed hemm ċans li tagħmel ħin barra l-ibħra territorjali ta' Malta. U b'dan il-mod hemm ċertu percentaġġ approvat mill-Unjoni Ewropea li int u l-VAT Department jista' ineħħi mill-valur tal-VAT. Hemm skema fejn int toħloq kumpanija li tkun l-owner tad-dajsa, wieħed imbagħad jieħu knowledge tad-dajsa lease minn fuq il-kumpanija li tixtriha. Peress li jkun qed isir servizz finanzjarju tal-lease u allura il-kumpanija tkun qed tagħmel liħ fil-beħ, ikun hemm inċentiv fuq il-VAT. Nibdew minn 60% ta' 18% u iżjed ma tikber id-dajsa u allura ikbar ikun il-valur tal-VAT dovut, allura inqas ma jkun il-percentaġġ. Allura tinżel minn 60%, allura wieħed iħallas 10.8%, u mbagħad tinżel għal 50%, tkun 9%. Dajsa pereżempju bħal li qegħdin fuqha ta' 16 metru tinżel sa 7.2%. U għal dawk il-bastimenti oltre l-24 metru jinżel sa 5.4%. Però dajsa ta' 24 metru illum qed nitkellmu ta' valur ta' iżjed minn 4 miljuni euro. Allura wieħed jista' japprezza li ovvjament alla volja wieħed ikun ħallas 5% fuq dak il-valur xorta valur sostanzjali u struttura li mhux qiegħda hemm biss għall-Maltin, huwa struttura li qiegħda issa mfirxa mal-Mediterran kollu anki mad-dinja kollha, infatti il-bandiera Maltija qed tieħu suċċess fenomenali f'dan is-settur. Infatti l-bandiera Maltija llum hija l-ikbar fl-Ewropa u l-ħames l-ikbar reġistru fid-dinja. Din hija waħda mill-lat pożittivi min-naħa ta' yachts u super yachts. Ovvjament ir-reġistru kommerċjali fuq naħa ta' freighters u naħa ta' commercial tankers hija ilha sseħħ fuq diversi snin. Niki, nirringrazzjak tal-ewwel tas-support li tagħti lill-programm tagħna u jiena żgur li fil-futur qarib ħankunu qed ngħaddu servizzi ta' interess għat-telespettaturi tagħna flimkien man-nies tiegħek tekniċi u kemm fuq il-boats u kemm fuq l-art. Grazzi Niki, ringrazzjak.